Is-sentenza tal-qorti dwar il-każ tal-BWSC u l-ħlas tal-Commission biex intrabaħ dan it-tender fi żmien Gvern Nazzjonalista tkompli titfa' dawl dwar dan l-iskandlu u dubji kbar li hemm imdawra miegħu. Mod ċar indikat li l-vera Commission inħbiet mill-kuntratt. Il-kuntratt kien diġà ġie investigat mill-Awditur Ġenerali f'wieħed mill-aktar rapporti bsin li qatt ħareġ b'indikazzjoni ċara ta' kemm l-affarijiet kif saru huma imdawrin b'dubji u suspetti kbar. Minn meta faqqet l-istorja dejjem issemma kif kienu tħallsu 4 miljun euro f'commissions, dan għax fin-negozjati dejjem kienet indikata commission ta' 2%. Issa l-qorti li qed tgħid li l-ftehim fuq il-karta hu dubjuż. Fuq il-karta semmew kważi 2 miljun euro f'commission li marru għand Joe Mizzi, is-sensar tal-BWSC u li issa kien ordnat iħallasom lura. Il-qorti nnotat kif Joe Mizzi ma rridx jixed f'diversi partijiet ta' din il-kawża, għalkemm imbagħad kien imġiel minna biex jixed. Fis-sentenza tagħha il-qorti kkonfermat kif fost l-aktar li setet tosserva kienet il-mod kif beda jixed fir-rigward tar-rata tal-commission li tħallasu. Saħansitra x-xut qal li r-rata ma ġietx riflessa fl-ewwel ftehim għax ma rrid lil ħadd ikun jaf kemm kienet ir-rata tal-commission. Finalment il-qorti kellha toqgħod fuq id-dokument ta' bank wieħed fejn tħallsu ftit inqas minn 2 miljun euro u għalhekk ordnat lil Mizzi ħallas lura l-1% tal-kuntratt ta' 165 miljun, jiġifieri 1,700,000 euro. Iżda l-qorti ma qadetx kwieta u reġgħet irrepetit li fil-fema tagħha għaddew flejjes ikbar f'commission. Il-qortija tal-fema l-ftehim bejn Typeset u BWSC kien għal ammont ta' commission akbar dan tenut kont tar-rati li kienu qegħdin jiġu diskussi bejn ASL u BWSC. Qalet il-qorti, ASL il-kumpanija li kien jaħdem magħha Joe Mizzi qabel tela għal rasu biex seta' jaħdem kollox waħdu mal-BWSC. Biex seta' sar il-proġett tal-BWSC li l-kellim tal-enerġija tal-Partit Nazzjonalista tal-lum baqa' jiddefendi sa riċenti f'kitbietu kienu nbidlu il-liġijiet ambjentali, tant li pajjiżna baqa' juża l-heavy fuel oil, l-aktar żejt li niġġes, biex ftit snin wara l-iskandlu tax-xiri ta' din il-power station kien faqqa skandlu ieħor, dawk fix-xiri taż-żejt biex propju taħdem din l-istess power station skandaluża.